Dak kol ma qed tippretendi l-UHM li dawn il-ħaddiema li hawn hawnhekk illum qegħdin jistrajkjaw għal dak li huwa bid-dritt tagħhom li jissieħbu ma' min iridu huma. U dak li aħna ħankomplu nsostnu matul din il-ġurnata li alla ħares aħna f'daw żminijiet rajt nispiċċaw biex inċaħdu lin-nies u noqdu neddhuhom u noqdu nimbeżżawhom, aħna dawn mhux se nċeduh. U ħankunu qegħdin wara dawn il-ħaddiema bil-forza tagħna kollha għaliex dawn bid-dritt sakrosan tagħhom li jissieħbu mal-union ta' dritt tagħhom, tal-għażla tagħhom. U dan ma ħnistax nċeduh. Filgħodu il-ħaddiema li huma membri tagħna ma ħarġux bil-vetturi tagħhom, ipparkjawhom fil-ġenb u biex jibqgħu għaddejjin allura kellu jidħol f'ċertu rodot il-kuntrattur privat. Jiena wkoll nixtieq nirringrazzja l-Kumitat, nixtieq nirringrazzja wkoll il-ħaddiema tal-kooperazzjoni tagħhom. Illum fl-erba jista' jkun hemm ukoll li aħna nżidu wkoll l-azzjonijiet industrijali. Il-ħaddiema qegħdin jgħidu, immorru għall-verifika, immorru għall-eżerċizzju u ħalli l-eżerċizzju jgħid il-maġġoranza tal-ħaddiema ma min iridu jissieħbu, aħna nirrispettaw ir-riżultat ta' dik l-elezzjoni li ssir. M'għandix problema nirrispettaw ir-riżultat, imma tihom iċ-ċans lil dawn il-ħaddiema jesprimu ruhom. Dawn il-ħaddiema għamlu għażla u jridu jsarfuha dik l-għażla.